Amen. Amen. X'inhuma s-sinjali ta' twemmin tagħna? Meta nitkellmu fuq sinjali huwa qed nitkellmu diġà li aħna għandna bżonn l-għajnuna tal-Alla l-imbierek biex nimxu l-qudiem u jiġu diversi forom. Imma fil-kuntest tal-Knisja Kattolika dawn is-sinjali ma mhux sinjali biss, imma sinjali li jagħtu l-grazzja dawn huma dawk li aħna nsejħulhom is-sakramenti. Is-sakramenti huma 7 u jikkorrispondu għal momenti iktar importanti ta' ħajjitna. Aħna nitwildu u nitwildu fi Kristu fil-Magħmudija. Aħna nisbaljaw u l-iżbal tagħna ma ngħixux waħedna, ma ngħixuh flimkien mal-maħfra tal-mulej fis-sakrament tar-rikonċiljazzjoni. Aħna niklu materjalment, għandna bżonn li niklu wkoll spiritwalment, allura għandna l-Ewkaristija. Aħna niġu f'mument fejn nibdew nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna u aħna ma neħduhomx waħedna għaliex għandna s-sakrament tal-Griżma tal-Isqof li permezz tagħha l-Ispirtu Santu jiġi b'mod speċjali fuqna wara li kien ġie fuqna fil-Magħmudija biex jgħinna nieħdu dawn id-deċiżjonijiet. Aħna nimordu, allura importanti li aħna dan il-mart tagħna ma ngħixux waħedna għax inkella jkun tqil wisq u allura l-mulej tagħna il-sakrament tal-tlik tal-morta. F'kull soċjetà għandek persuni li huma dawk il-persuni li jiżżewġu ħalli titkattar dejjem iktar il-ġenerazzjoni u aħna għandna is-sakrament ta' żwieġ. U fl-aħħar wieħed kien jaf Alla l-imbierek li aħna l-bnedmin għandna bżonn min ikun min imexxina u min jagħtina dawn il-grazzi li jkun bejna u bejn Alla u għamel is-sakrament tal-Ordni Sakri. U dawn huma s-sinjali li kull wieħed minnhom jagħti grazzja ta' dak is-sinjal biex inti tkun tista' tgħix dejjem iktar qrib ma' Ġesu. Amen.